L-investiment ta' 700 miljun euro biex isiru t-toroq kollha fil-pajjiż jinsab fl-aħħar fażi tiegħu u fil-jiem u l-ġimgħat il-ġejjin mistenni jitħabbar aktar żvilupp dwar is-suċċess ta' dan il-proġett. Dan ħabbru il-Ministru għall-Infrastruttura, it-Trasport u Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet waqt li tkellem fl-aġġornament fis-seduta parlamentari tal-erba'. Bonnet qal li taħt dan il-Gvern f'7 snin saru madwar 1300 triq li hu riżultat bla preċedent. Tenna li waqt li fi żmien gvernijiet nazzjonalisti it-tgargir kienu jkun għax mhux jiġu rranġati toroq u xi proġetti maġġuri kien isir biss qabel żjara ta' Papa jew Reġina. Issa qed jiġbru kontra u hawn min qed jgħid li qed isir wisq xogħol, sentiment li wkoll irid jiġi konsidrat. Waqt li qal li għad fadal madwar mitri oħra biex jitlestew, buħut minnhom jiddependu fuq żviluppi li għadhom għaddejjin, Bonnet wera l-konvinzjoni tiegħu li l-proġett sħiħ jitlesta sal-aħħar tas-sena d-dieħla. Sal-lum 94% ta' dal-impenn monumentali diġà tlesta. Dik kienet il-famuża weda ta' 700 miljun euro ta' toroq ġodda illi saret fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista tal-2017. Proġett li beda fl-2018 u qegħdin naraw illi sas-sena d-dieħla nkunu lestejnieh. Jirriżulta li sal-lum ġew investiti ftit aktar minn 634 miljun euro fil-5 snin u nofs illi għaddew u fadal kważi 66 miljun oħra biex jintużaw għat-tlestija tal-proġett. Il-Ministru saħaq li dan ix-xogħol kollu għall-Gvern ma kienux 1300 proġett differenti, iżda proġett wieħed fejn il-15 il-sena ta' telqa totali fit-toroq ta' Malta twetta u sar iżjed minn hekk. Dan ifisser 200 triq fis-sena. 200 triq, Mr. Speaker. L-Oppożizzjoni laqqas f'leġislatura sħiħa ma kienet tagħmilha meta kienu fil-Gvern 200 triq. Biex ma nsemmix li proġett maġġuri jew Malta kien isir biss jekk jiġi il-Papa jew Alla jaħfrilha ir-Reġina. 200 triq fis-sena qed nagħmlu 5 darbiet ix-xogħol li wettqu huma meta kienu fil-Gvern, Mr. Speaker. Bonnet kien qed jirreaġixxi għall-ipokrizija mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista li għamlet sensiela ta' mistoqsijiet parlamentari titlob għal kull nitfa' dettall dwar it-toroq li saru, semma wkoll li minn barra t-toroq ġodda saru xogħlijiet oħrajn anċillari. Tenna li fost l-oħrajn inbidel in-netwerk tal-kejbils tal-elettriku li tħallew kif kienu minn żmien l-Ingliżi. Ix-xogħol kien jinkludi sostituzzjoni u t-tisjieħ tal-bankini, sistemi ta' saħħa u sigurtà, sinjali u marki tat-toroq fost oħrajn. Minn barra hekk saru passi kbar lejn it-trasport sostenibbli b'investiment f'infrastruttura għaċ-ċikliżmu u l-mixi b'71 km ta' rotod diġà miftuħa imqabbla ma' 9 km li kienu jeżistu qabel l-2013. Qal li mhux biss juri l-impenn tal-Gvern għat-titjib fit-toroq imma wkoll għal ħolqien ta' infrastruttura li hi sostenibbli u moderna.